tibqa' ssir fuq Smart City għal dis-sena. Display però jiena nħeġġeġ il-pubbliku kemm jista' jkun biex jiġi jattendi hawnhekk is-sibt filgħodu bejn id-9:30 u s-satej u anke l-ħadd. Għaliex hawnhekk ħajkun hawn bejn 60 ajruplan. Smart City ma tarax iktar minn 25 tajjeb, ġifieri l-bqija l-maġġoranza huma hawnhekk. Barra minn hekk ħajkun hemm ajruplani li ħajftu għall-pubbliku, dak li jkun jista' jitla' fuq ajruplan, ikellem il-crew u jsir ħafna exchange ta' informazzjoni. Il-futur tal-Air Show aħna naraw, aħna bħala Malta Aviation Society, aħna dejjem lesti li nagħmlu l-Air Show. Sakemm kulħadd jibqa' sinerġija naħdmu flimkien, aħna dejjem lesti. Għandna passjoni, naħseb għandna knowledge wara 25 sena u allura l-antana għal inkomplu. Normalment sa nofsija, is-sija ta' wara nofsinhar nkunu ħadna deċiżjoni. Again, being Settembru ma tkunx tista' tgħid għax temp jinbidel malaj, però l-ħsieb tagħna li sas-sija bħalma minna sena l-oħra nkunu ħadna b'deċiżjoni biex nkunu nħaqna informajna lill-pubbliku fil-ħin.